It-tlieta filgħodu il-qorti tiddeċiedi dwar il-ħelsien mill-arrest ta' Kitch Kembri, missieru Alfiosh Kembri, Malcolm Sherry u Robert Zammit li jaħdmu fil-kumpanija Casco. Dan hekk kif it-tnejn komplet il-kompilazzjoni fil-konfront tal-erba' imputati li jinsabu akkużati b'korruzzjoni, ħasil ta' flus u frodi fost oħrajn. Waqt it-trattazzjoni tal-ħelsien mill-arrest, l-avukat difensur Edward Gatt appella sabiex il-qorti tara dak kollu li ħareġ s'issa bil-prosekuzzjoni argumentat kif l-investigazzjonijiet għadhom fi stadju bikri u żidet tgħid kif l-akkużi huma mifruxa fuq perjodu ta' snin u mhux biss fl-2010. Il-prosekuzzjoni qalet kif dan il-każ ilha tinvestigah mill-2016 hekk kif kien hemm investigazzjonijiet mill-FIU. Semmiet ukoll kif hemm numru ta' xhieda pajżana u qalet kif l-investigazzjonijiet għadhom għaddejjin u mhux esklus ikun hemm xi nies oħra jitresqu l-qorti. Waqt din il-kompilazzjoni, l-ewwel xhud kien Emmanuel Xkembri li huwa manager fih dan it-taqsima ta' reati kriminali. Huwa semma kif fil-kumpanija BTI Management Limited li ta' Brian Tonna u Calcini kien hemm 22 transazzjoni li ammontaw għal 600,000 euro. Dawn jinkludu wkoll ċekkijiet minn kumpaniji barra l-pajjiż ġewwa l-British Virgin Islands u Ġibiltà fejn is-sitt tagħhom huwa Kitch Kembri. Fuq il-pedana tax-xhieda xedu żewġ uffiċjali tal-Pulizija fosthom l-Ispettur Tonġew Farrugia u l-Uffiċjal Nathaniel Sherry fejn xedu kif fit-8 ta' Marzu fis-6 ta' filgħodu arrestaw lil Alfiosh Kembri f'daru f'Bormla. Intqal kif fit-tfittxija sabu dokumenti relatati u f'sejf kien hemm 11,300 euro li ġew minn wirt. Ir-raba' xhud kien Marco Pisani li huwa uffiċjal tal-Pulizija li qal kif Settembru li għadda il-Pulizija għamlet tfittxija fid-dar ta' Kitch Kembri fil-Mellieħa wara marru ġewwa Bormla u wara marru fil-fabbrika tal-kumpanija Casco f'Bulebel. Wara x-xhieda beda l-kontroeżami tal-ispetturi Emery Xwiereb u Anthony Sherry. Hawnhekk l-Ispettur Xwiereb qalet li fl-inkjesta maġisterjali ma ħareġ li hemm l-ebda prova ta' kickback fil-programm tal-AIP. Intqal kif il-Pulizija ma kellmitx li 3 Russi li semmew f'din l-inkjesta dwar il-programm ta' ċittadinanza b'investiment. L-Ispettur Sherry qal kif dwar l-inkjesta l-oħra l-investigazzjoni bdiet meta rċivew ir-riżultati tal-inkjesta. Intqal kif it-Times kienet stiednet u kellmet diversi kumpaniji fejn f'Saffriet kien hemm l-ogħla uffiċjali tat-Times biex jaraw kif jaħdmu dawn il-magni tal-istampar. Waqt dan il-kontroeżami intqal kif il-magni tal-kumpanija Casco kienet 2,5 miljuni euro irħas mill-kompetituri l-oħrajn li b'kollox kienu 3. F'digrit ieħor il-Maġistrat ordnat sabiex l-assi tal-imputati jibqgħu friżati.